L-opinjonista Jeremy Camilleri sostna li l-kap nazzjonalista Alex Borg kien jaf blittra tal-imħallef Florence Mintoff li bat li l-kabinet qabel innominaħ uffiċjalment għal kariga ta' prim ħallef. Camilleri sostna dan waqt li ħasem f'dibattitu fuq il-programm Popolin fuq l-Istazzjon Nazzjonali waqt li kwota sorsi li informawh li Borg bat ittra l-Prim Ministru Robert Abela biex jinnomina l-imħallef Mintoff għal kariga ta' prim ħallef ġurnata wara l-istess Mintoff bat littra lill-Prim Ministru u l-kabinet. Camilleri spjega wkoll li l-ittra tiegħu Alex Borg data il-ġimgħa għafolja bata s-sibt biex jagħtix jifhem li hu nomina lil Mintoff qabel l-imħallef bat littra lill-kabinet. Kien għandha għajt naqra, issa ovvjament Meruni. Li l-ittra ta' Wenzu Mintoff intbatet il-ġimgħa. Is-sibt irċevew il-gvern in-nomina tal-Partit Nazzjonalista li kienet Wenzu Mintoff, però l-ittra backdated minn ġurnata qabel. Ġveri, jien minn barra. Ma dawkom ma suppost. Xed tal-lega, ġveri li Wenzu Mintoff ftijam mal-oppozizjoni. Li kienu jafu. U jien issa Meruni, jistaw Inti dat qed tajdu bħala fatt? Le, anzi, jien qed ngħid dax wassal għandi, issa jekk iridu Meruni. Sissa il-Partit Nazzjonalista ma ċaħaġ dan l-iżvilupp. Fl-istess programm, Camilleri spjega wkoll kif minn tfittxija sempliċi li saret ma jriżultax li l-Prim Ministru Robert Abela meta kien għadu avukat u deputat biss kien għamel xi mistoqsijiet parlamentari relatati ma' każ fil-qorti kif jissemma fl-ittra tal-imħallef Mintoff. L-istatement li għamel lill-Prim Ministru Robert Abela dak iż-żmien kien għamel numru ta' mistoqsijiet parlamentari biex jitfa' pressjoni fuqu għax dik l-akkuża, però meta verifikaw hemm diversi media li provat tivverifika and it is very simple li tidħol tara l-mistoqsijiet parlamentari, daw ma sarux. Ġifieri that is one glaring detail li jiena tiswingjali l-opinjoni tiegħi fuq minnu jew le dak l-istatement. Mela qed naqblu sissa li fl-ittra li fiha diversi allegazzjonijiet, l-uniku allegazzjoni li tista' tiġi fact-checked, ġiet fact-check minn diversi gazzetti li sfortunatament minn kelli jagħmlu l-fact-check ma tawix prominenza li dal-mistoqsijiet parlamentari ma sarux. Mela fuq dik qed naqblu.